L-edukazzjoni ta' uliedna għandha tkun il-prijorità ta' kull min imexxi l-pajjiż. Għandna bżonn mhux biss ninvestu ekonomikament iżda anke fil-valuri sabiex inkunu qed ninvestu bisħieħ fis-soċjetà ta' għada. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis filgħodu żar il-kampus tal-Università ta' Malta fl-ewwel ġimgħa tas-sena akademika fejn il-lecture rooms jilqgħu lura l-eluf ta' studenti kollha bl-ambizzjonijiet tagħhom. L-istudent huwa dak it-tafal li jista' jkompli jiżviluppa, jista' jkompli joħloq imma wkoll irridu narawh li jkun persuna kreattiva, imma persuna wkoll li tikkritika, li tanalizza, li tifhem, li wkoll tistudja imma tara l-opportunitajiet f'Malta imma wkoll barra minn Malta għaliex dan il-pajjiż għandu bżonn ċittadini li jkomplu jkabru mhux biss l-ekonomija tal-flus imma wkoll jkomplu jkabru il dan il-pajjiż fuq fora u fuq livelli differenti, partikolarment ċittadini b'saħħithom, ċittadini aħjar, ċittadini aktar kapaċi u aktar ta' suċċess. Bernard Grech sostna li hija xi ħaġa mill-isbaħ li wara aktar minn sentejn ta' pandemija mimlija sagrifiċċji l-istudenti reġgħu lura l-ħajja normali bl-opportunità li jkunu jistgħu wettqu l-ħolm tagħhom f'din il-ħajja universitarja. Jistgħu jaraw l-opportunitajiet ta' xogħol, l-opportunitajiet ta' ħidma volontarja, l-opportunitajiet ta' tagħlim, l-opportunitajiet ta' formazzjoni li aħna nisħu huwa importanti biex kull ċittadin Malti, partikolarment l-istudenti tagħna, jkomplu jikbru, jkomplu jiżviluppaw, jkomplu jwessaw mhux biss l-orizzonti imma wkoll iwettqu l-ħolm tagħhom. Wasaħaq illi għall-Partit Nazzjonalista żgħażagħ huma priorità u insista dwar l-importanza li jkomplu jimirħu fl-istudji tagħhom anke lil minn pajjiżna bil-għan li għadha pitata il-Gżejjer Maltin ikkompli jkollhom l-aqwa professjonisti. Akkumpanjat mid-Deputati Nazzjonalisti Justin Schembri u Bernice Bonello kif ukoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, Bernard Grech żar lil diversi qadiet universitarji kif ukoll tkellem ma' bosta studenti. U fil-waqt li rringrazzjawh tal-ħidma tiegħu uħud esprimew it-ħassib tagħhom għal fatt li l-Gvern l-ewwel ħaġa li qata min-nefqa tiegħu kien l-investiment fl-università. Bernard Grech temm jgħid li kwalunkwe investiment fl-edukazzjoni tal-istudenti qatt ma huwa biżżejjed u li mhux talli hemm bżonn li dan l-investiment ma jitnaqqasx iżda insista li għandu bżonn jiżdied kull sena. Francesco Catania, għal Net News.